Il-Prim Ministru mexej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li d-deċiżjoni strateġika li ħal-Gvern biex ma jagħtix permessi ġodda tax-xogħol lil ħaddiema barranin f'żewġ oqsma partikolari fis-suq tax-xogħol, dak tal-ħaddiema li jqasmu l-ikel u dak tas-settur tal-white plates mhix iżolata. F'intervent fuq war radio il-ħadd filgħodu d-Dr. Abela qal li din id-deċiżjoni kienet riżultat ta' analiżi dwar xi jeħtieġ u x'ma jeħtieġx il-pajjiż u qal li għal dawn iż-żewġ setturi il-pajjiż jista' jgħid daqshekk għall-ħaddiema barranin. Il-Prim Ministru issa li mhux se jkun hemm lok għall-lob biex ikun hemm min jipprova jgħaddim it-tieqa minflok bil-bieb u jġibu ħaddiema biex ta' parsi jaħdmu f'settur u mbagħad meta jkunu Malta jibatuhom f'dawn iż-żewġ setturi u issa li dawn ukoll se jkollhom il-permessi miċħuda. Dr. Abela qal li trid issir ġustizzja mal-ħaddiema Maltin wawċin li jaħdmu f'dawn iż-żewġ setturi li qal stqarrew li lanqas il-paga minima ma jaqbdu għaliex is-suq huwa mifquħ. Appella lill-operaturi ta' dawn iż-żewġ setturi biex lil ħaddiema li għandhom jibżgħu għalihom, jinvestu fihom u jittrattawhom b'dinjità. Il-mexxej Laburista rrefera għal żewġ liġijiet li daħħal il-Gvern biex indirizza l-kwistjoni tal-ħaddiema barranin, liġi li tirregola temping agencies u l-liġi tal-skills card li permezz tagħha qal li ddaħħal l-element tat-taħriġ fis-settur tal-ospitalità, spjega li oqsma oħra bħal dak tas-saħħa u tal-kura tal-anzjani ma jistgħux jgħaddu mingħajr ħaddiema barranin u għalhekk qal li f'Malta għandu jkun hawn biss dawk il-ħaddiema barranin li jeħtieġ il-pajjiż. Dr. Abela qal li l-Gvern se jkompli jsaħħaħ in-negozji leġittimi u fl-isfond ta' suq tax-xogħol b'saħħtu b'rata baxxa ħafna ta' qatt, il-pajjiż irid jimxi lejn impjiegi ta' kwalità, karrieri u użu akbar tat-teknoloġija minflok volumi kbar ta' ħaddiema biex isostnu l-operat. Dwar l-infurzar fuq l-imwejjed u s-siġġijiet li jitpoġġew barra mingħajr permessi, il-Prim Ministru qal li d-dixxilpina hija kruċjali fit-tmexxija tal-pajjiż u jrid jintlaħaq bilanċ billi wieħed josserva r-regoli u jirrispetta lin-nies. Irrefera l-miżuri li qed isiru b'koordinazzjoni bell-awtoritajiet ikkonċernati fost oħrajn fejn diġà ttieħdu azzjonijiet ta' nfurzar u għall-eżerċizzi li għaddejjin dwar x'permessi hemm għall-operaturi f'diversi lokalitajiet. Dr. Abela qal li l-Gvern irid joħloq infrastruttura biex in-negozji jkomplu jikbru, iżda qal li ż-żamma tad-dixxilpina tibqa' importanti biex joperaw mar-regoli b'rispett lejn in-nies u biex jitħarsu wkoll il-karatteristiċi tal-ibliet u l-irħula Maltin u Għawċina.